Rebecca Camilleri bniet l-ewwel dar tal-pupi fl-età ta' 17-il sena. Illum il-ġurnata għandha 30 waħda kollha kemm huma epoki differenti u magħmulin minn materjali differenti fosthom injam, drab u ċeramika. Kull dar tal-pupi għandha sentiment partikolari. Waħda mill-djar li għandha signifikat ħafna hija Master Swordsman, dik hija totalment tal-papa, għax il-papa he is a Master Swordsman. U, Papa, we have a very good relationship, we have a very nice bond. U għamilta li. Għatem, per eżempju, djar najdilom ta' tfal. Għandi, per eżempju, ġiġ djar tal-pupi u ma' msemmina tfal. Għandek Metquels li huma l-Mattias u Rakel u hemm Leja's Boutique li hija ta' Leja. Waħda partikolari tfakkarni ħafna fil-kuġin tiegħi li tlift. Kont qed naħdem fuqha u rċevej dik it-telefonata li tlift il-kuġin. Rebecca qalet lil TVM News illi l-aktar dar li ħadet ilha ħin hija dar maħduma fuq stil Franċiż li lestiet wara sena u nofs. Kollha magħmulin bl-idejn. Ovvjament użajt il-computer biex deżinjajt il-ktieb ħallikom iktar realistiku. Kull ktieb huwa bl-istorja mill-bidu sal-aħħar, bl-istampi. Id-dedikazzjoni, il-passjoni u l-paċenzja huma ftit mill-ingredjenti li tistqar huma meħtieġa f'dan id-delizzju. L-imħabba li għandha Rebecca għal dak li ħolqot m'għandux prezz, tant li rrifjutat somma sostanzjali ta' flus minn mużew internazzjonali li xtaq jikseb waħda minnhom. Intant, bilan li tħeġġeġ aktar nies jimirħu f'dan il-mistier, Rebecca saħansitra nedit ktieb. Ħaġa li jiena kburija ħafna hija li minn tant artisti ta' djar tal-pupi madwar id-dinja ġejt magħżula biex nikteb dal-ktieb partikolari li għala volja Malta tanti żgħira u l-unika artista, it is għalija something very, very big.